Gvern ġdid ikollu prioritajiet ċari qudiemu. Il-flus ma jmorrux fi proġetti li l-unika għan tagħhom huwa li tinkixef irħama lejlet l-elezzjoni, iżda jintefqu fi proġetti li jġibu rivoluzzjoni soċjali fejn il-ġenituri tal-persuni b'diżabilità ikollhom moħħhom mistrieħ dwar uliedhom meta huma jiġu nieqsa. Il-legacy tagħna ma nridux li tkun xi monument, ma rridux li tkun xi binja, ma rridux li tkun xi rħama. Imma l-legacy tagħna rridu tkun is-serħan tal-moħħ lil dawk il-ġenituri illi meta jorqdu fil-għaxija għandhom moħħhom mistrieħ li jekk ma jerġgħux jiftħu għajnejhom uliedhom ħajkunu qegħdin ikomplu jgħixu bl-aħjar mod possibbli fil-komunità u b'mod indipendenti. Joseph Muscat irrefera għall-ittra li jirċieva mingħand tfajla b'diżabilità fejn qalet li l-ħolma tagħha hija li meta l-ġenituri tagħha jiġu nieqsa tibqa' tgħix ħajja indipendenti. Dan huma l-persuni li aħna rridu naħdmu għalihom. Dan huwa l-għan tagħna fil-politika. Din hija l-politika li aħna nemmnu fiha bħala poplu, bħala moviment u mhux biss bħala Partit Laburista. Dwar ir-riċessjoni ekonomika qal li l-istatistika konfermat biss dak li l-familji u n-negozji ilhom żmien twil iħossu. Il-prezzijiet żdiedu bid-doppju tal-pagi u d-distak bejn il-paga medja Maltija u l-paga medja Ewropea qiegħda dejjem tikber. Il-mexxej Laburista qal li Gonzi fl-arroganza b'nies bħal Richard Kakija Karwana illi jaħsbu li huma l fuq mill-Parlament. Joseph Muscat qal li għaliex il-Partit Laburista jrid il-kontabilta u qed jipponta subajh lejn sistema ta' poter li tieħu deċiżjonijiet bla ma tkun responsabbli inqalgħu l-irwiefen kollha. Dwar il-vot ta' 2 fil-għaxija fuq il-mozzjoni dwar Kakija Karwana, il-mexxej Laburista qal li l-Partit Laburista se jaċċetta l-ġudizzju tal-Parlament b'serenità, iżda fl-istess ħin fakkar li dan se jkun l-ewwel vot bil-kejl il-ġdid tal-Prim Ministru li qal li minn issa l-qudiem irid voti ċari fil-Parlament. Aħna rridu nkunu leali biss lejn il-poplu Malti u Awti. Leali lejn il-poplu Malti u Awti għax nemmnu li nistgħu fil-verità noħolqu f'dan il-pajjiż soċjetà ġusta fejn il-kol kemm aħna nkunu trattati bil-meritokrazija illi qed terġa' taqbad l-eruq mill-ġdid pajjiżna.